Josette Bickel qed tiġi akkużata li traffikat droga eroina waqt li kienet priġuniera fiċ-ċella Ward A fil-ħabs ta' Kordin. Bejn 2006 u l-2008 hija allegatament kienet tissupplixxi droga li tkun daħlet minn barra u fil-qorti ħareġ li kienet tbieħha lil millanqas 4 persuni fl-istess ward il-kol nisa. F'dan il-ġuri Josette Bickel qed tiffaċċja żewġ kapi ta' akkużi. L-ewwel li kienet tieħu l-flus li jaqilgħu il-priġunieri u taddilhom id-droga fi żmien li l-akkużata kienet responsabbli li tagħti x-xogħol tal-kumpanija Playmobil lill-priġunieri. L-akkuża tgħid li f'każi minnhom kienet saħansitra tabbuża istess mid-droga fiċ-ċella tagħha. Apparti bil-flus, Josette Bickel kienet titħallas b'oġġetti u ħwejjeġ u ġieli anki talbet pjaċiri fosthom li jippreparaw l-ikel. Mill-qorti ħareġ li fiċ-ċella kellha 4 televisions, mobiles u kont bankarju bil-flus dejjem jiżdiedu. It-tieni kap ta' akkuża jgħid li kienet qed tiddaħħal l-eroina f'post fejn mhux permess u li saret reċidiva. L-akkużata f'Ġunju tal-2004 kienet instabet ħatja ta' delitt u għalih weħlet 16-il xahar ħabs. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Jason Grima u Maurizio Cordina u l-akkużata jidhru l-avukati Marion Camilleri u Roberto Montalto.